Għandi xi ħaġa. Għandi xi ħaġa. Tara! Għandi Tagen bil-malmala. Tagen ra momenti aħjar f'ħajtu, il-ħendelet jiċċaqlaq, wasal iż-żmien li jinbidel u perezz li nispera mhux qed tara l-mara bħalissa, nispera li jinsraqt il-Tagen għal volja nsajr jien iktar milita, ma insomma. Jiena ħaniċċellenġjak. Tista' tawwiġilna d-ditta. Wieħed biss imma, wieħed biss. Ma għandek subajk. Għandi subaj miksura. Tista' still. Għax dak erfajt xi ħadd. Nieżen 50 kilo erfajthom. Għax qed nipprovaw Guinness World Records tal-subaj. Mhux hekk, nagħmlu ieħor waqt qed nfiżżifna, għaliex ma lile. Taħseb tista' tipprova tagħmilna live. Nipprovaw. Alla volja int għandek subajk naqa' miskin, nipprova. Mela ara, jiena Għantijulek. Fajtni challenge oħra. Dajtek challenge, għandek il-kamera tu emmek ħatkun kolla li l-enem biex najdilkom dan huwa Tagen, Tagen ta' vera. Mela jina ħanħallik f'idejk, mux ħantelfek, f'idejk. Sorry, Sera, mandekx Tagen iktar. Unbelievable. Ħanara. Incredibly. Subajk għadu għarajt. Poġġi, stri. Darba da, kien Tagen, forsi jettara. Issa,